Brillanti single. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta fil-għaxija dejjem fuq One. L-ex-ġurnalista Times Ivan Camilleri li kien informa lil Jorgen Fenech li kien se jiġi arrestat mill-pulizija huwa fil-fatt kien tiprim għas-sit tal-aħbarijiet tal-establishment nazzjonalista The Shift News. Dan ġie konfermat mill-Gazzetta llum fil-ħarġa tagħha tal-ħadd. Huwa kien għadda din l-informazzjoni fi żmien li kien jaħdem fil-Kamra tal-Aħbarijiet tat-Times u bekk kien jisma' x'qed jingħad. Minkejja relazzjoni tiegħu mal-allegat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja, is-sit ta' The Shift Caroline Muscat xorta baqgħet tuża s-servizzi ta' Camilleri. Caroline Muscat hija inċidentalment ukoll il-campaign manager ta' Simon Busuttil fl-elezzjoni ġenerali tal-2017. Il-Gazzetta llum irrapporta dwar kif Camilleri huwa magħruf għal kitbiet kattivi u personali tiegħu. Fil-fatt huwa kien tkeċċa wara li kien inkixef permezz ta' filmat fuq CCTV jisraq minn supermarket fin-Naxxar. Tat-Times kienu ħarġu jiddefenduh f'editorjal sakemm ftit ġimgħat wara messaġġi likjati indikaw li Camilleri kien informa lil Jorgen Fenech li l-pulizija kienu sa jarrestawh. Dan b'indikazzjonijiet li Camilleri kien tħallas minn Fenech fix-xhur ta' qabel. Ivan Camilleri jiġi hu Alan Camilleri li kien il-PRO tal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi u wara serva bħala kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise.